Il-ġlieda għal poter bej Carol Aquilina, l-President tal-Kunsill Amministrattiv tal-Partit Nazzjonalista, u Chris Said, is-Segretarju Ġenerali, kompli tidher bid-deċiżjoni li ttieħdet li jissanzjonaw lil kandidat nazzjonalista l-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew, Kevin Plumpton. Wara l-kummenti ta' Plumpton fuq Facebook fejn appella lil Partit Nazzjonalista biex jirtira l-protest ġudizzjarju u jaħdem biex il-programm ta' ċittadinanza b'investiment ikun suċċess, Carol Aquilina kien pront joħroġ stqarrija f'isem il-partit biex jgħid li l-Partit Nazzjonalista jiddisassoċja ruħu mill-kummenti ta' Plumpton. Mhux biss imma kien l-istess Carol Aquilina li insista li Plumpton kellu jiġi sanzjonat u mċaħħad milli jieħu sehem fil-midja matul il-kampanja tal-MPs. Dan kollu urta bi kbir lis-Segretarju Ġenerali Chris Said li tħalla barra u ma kienx konsultat dwar l-azzjonijiet li ttieħdu. Iżda Carol Aquilina njora l-kollox lis-Segretarju Ġenerali Chris Said għax bħala President tal-Amministrattiv u għandu vot fil-Kummissjoni tal-Għażla tal-Kandidati uża l-pożizzjoni tiegħu biex irrażdan lil Plumpton u bekk jaġevola lil kandidati favoriti tiegħu. Fil-fatt Chris Said ilu jisħaq li l-President tal-Amministrattiv m'għandux ikollu vot imma jservi fil-Kummissjoni ex uffiċċju jiġifieri mingħajr id-dritt tal-vot. Chris Said iżda kien urtat ukoll għal fatt li huwa rinunzja milli jitħallas għal kariga li jokkupa u ġiel l-istaff tiegħu fosthom l-Assistent Segretarju Ġenerali Jean-Pierre De Bono biex jagħtu iktar żmien ħalli jitħallsu l-arretrati tas-salarju li għandhom jieħdu. Dawn l-arranġamenti ma jgħoddux fil-każ ta' Carol Aquilina għax minn barra l-ħlasijiet li jirċievi bħala avukat u bħala sindku, Aquilina jitħallas tax-xogħol politiku li għamel fl-uffiċċju tal-kap tal-partit. F'dan ir-rigward, ir-renumerazzjoni tiegħu qed tkun sussidjata minn Roberta Metsola Trickas li wkoll hija kandidata għall-elezzjoni tal-MPs u allura jidher li Carol Aquilina għandu konflitt interess peress li għandu kontroll fuq l-għażla u l-imġiba tal-kandidati. Chris Said qed iħossu iżolat u huwa fastidjat ukoll minħabba li Carol Aquilina qed isib l-appoġġ assoluta Simon Busuttil f'kull ma jagħmel filwaqt li Said qed jingħata l-ġenb u jkollu jsib refuġju fil-viċi kapijiet daqqa f'Mario De Marco u daqqa f'Beppe Fenekadami. Quddiem din is-sitwazzjoni bostu mal-kunsilliera u l-attivisti nazzjonalisti li tisostnu li qabel ma jinbidel l-istatut tal-partit għandhom jinbidlu l-klikek li baqgħu jiddominaw fid-dar ċentrali tal-Partit Nazzjonalista.